Lorenz Gonzi qed iħallel il-familji u n-negozji Maltin imdendlin. Minn Prim Ministru Paridejn Sodi spiċċa Prim Ministru dajjef. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li Lorenz Gonzi spiċċa Prim Ministru dajjef għaliex mhux jieħu d-deċiżjoni li għandu jieħu, qed iġib l-inċertezza, qed jgħabbi l-problemi fuq il-pajjiż u qed ipoġġi l-poter qabel id-dover. Dr. Lorenz Gonzi illum uffiċjalment tilef il-maġġoranza tiegħu fil-Parlament. Minflok għandna gvern illi jotor b'appoġġ estern ikkundizzjonat u f'kuntest ta' Parlament imdendel. Kull ma jmur is-sitwazzjoni qed tiddeterjora. Xi ħaġa qal il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li ilu jwissil il-Prim Ministru dwarha. Il-sitwazzjoni qiegħda ssir tmur mill-ħażin għall-ar. Ilna ngħidulu hekk minn Novembru illi għadda. Ngħidulu s-sitwazzjoni ħad tkun biss qed tiddeterjora. Meta intilef il-vot anzi għadda l-vot dwar l-arriva biss bil-casting vote tal-Speaker, u mbagħad kellna l-vot ta' fiduċja li l-Gvern rebħu biss bil-casting vote reġa', mbagħad tilef il-voti kollha li nafu aħna, spiċċa Ministru, spiċċa rappreżentant permanenti u affarijiet oħra simili. Is-sitwazzjoni ħassirar, nerġa' ngħidlu l-Prim Ministru, kif qedlu f'Novembru, kif qedlu f'Jannar, kif qedlu l-ċurilu, kif qedlu xarejn ilu, kif qedlu xahar ilu. Sfortunatament kelli raġun. Għalhekk Joseph Muscat qal li l-ballun jinsab saqajn il-Prim Ministru għandu jerfa' r-responsabbiltà u jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Gvern li eleġa il-poplu Malti u Awċi, maġġoranza żgħira kemm żgħira tibqa' maġġoranza, spiċċa llum. Il-poplu tella gvern immexxi mill Lorenz Gonzi, gvern nazzjonalista, u llum il-ġurnata spiċċa bi gvern ta' koalizzjoni. L-uniku triq onorabbli għall-Prim Ministru hija li jieħu d-deċiżjoni li għandu jieħu u jsejjaħ elezzjoni.